Il-Pulizija Kanadiża qed tinvestiga lil Father Godwin Sherry b'rabta mal-legat każ ta' abbuż sesswali fis-snin 80 fuq tifel ta' 12-il sena. L-allegat abbuż sesswali seħħ fuq medda ta' 4 snin, meta Father Sherry serva ta' qassis fil-Kanada għal 10 snin. Dwar dan il-każ Father Sherry diġà għandu akkużi mresqa kontrih li jmorru lura għal Ġunju tal-1993. Iżda qabel ma tressaq il-qorti fil-Kanada, Father Sherry ħarab lejn Malta. Il-Pulizija Kanadiża trid li issa Father Sherry jkun estradit lejn il-Kanada biex fil-kustodja tagħhom iwieġeb għall-akkużi li qed jinġibu kontra tiegħu. Madankollu minn dak iż-żmien l-hawn Father Sherry tressaq quddiem il-qrati Maltin fejn ukoll iffaċċja akkużi ta' abbużi sesswali li twettqu f'Malta u fil-bidu ta' dan ix-xahar kien ikkundannat 5 snin ħabs. Jirriżulta li dwar l-estradizzjoni fil-liġi Maltija huwa ċar ħafna fuq dan il-punt. Il-liġi tajt li persuna li tkun ġiet akkużata b'reat f'Malta li ma jkunx l-istess reat li għalih tkun qed tintalab l-estradizzjoni jew li tkun qed isservi sentenza ta' ħabs f'Malta ma tkunx tista' tiġi estradita lejn pajjiż ieħor sakemm ma tkunx ġiet meħlusa mill-qorti jew sakemm ma tkunx skontat is-sentenza ta' priġunerija. Għaldaqstant Father Sherry ma jistax jintbagħat lejn il-Kanada biex jiffaċċja akkużi ġodda sakemm ikun deċiż l-appell tiegħu mis-sentenza ta' 5 snin ħabs. F'każ li s-sentenza tkun ikkonfermata, Father Sherry jkun jista' jiġi estradit biss meta jkun serva din l-istess sentenza. Jekk ikun illiberat fl-appell, il-Kanada tkun tista' minnu fih titlob l-estradizzjoni tiegħu. F'dak il-każ, il-Gvern Kanadiż ikun irid jagħmel talba uffiċjali lill-Gvern Malti u jkunu jridu jsiru proċeduri fil-qrati Maltin.